Il Bank Ċentrali ta' Malta se joqgħod jospita wirja permanenti tax-xogħlijiet tal-artist famuż Victor Pażmur. Pażmur li miet fl-1998 f'Malta stess jitqies bħala pjunier tal-arti astratta fir-Renju Unit u għex għal madwar 30 sena f'Malta. L-arti astratta ta' Pażmur hija eżibita f'galleriji u mużewijiet ewlenin madwar id-dinja bħat-Tat Modern fir-Renju Unit, il-Museum of Modern Art ta' New York u issa l-Bank Ċentrali f'pajjiżna. Tkellimna ma' bint Pażmur, Mary Nice, li kienet preżenti għall-iffirmar tal-ftehim bejn il-Victor Pażmur Foundation u l-Bank Ċentrali ta' Malta. Well, I'm really proud actually. I'm so fond of my dad. It's just a delight to have this open to the public, I mean, which is going to be open, I think, in 2 weeks time now. And I think it looks absolutely tremendous. Il-professur Richard England mill-Fondazzjoni Victor Pażmur qabel l-influenza ta' Pażmur ma' dik tal-aqwa artisti fl-istorja. U importanti għaliex Victor Pażmur kien wieħed mill-aqwa artisti tas-seklu li għadda. U barra milli kien artista kbir, kien ukoll mallem kbir, kien jgħallem Durham University u biddel anke il-metodoloġija ta' kif wieħed jitgħallem l-arti. Aħna konna privileġġati li għex Malta 30 sena. Ħalla influenza importanti daqshemm ħallu artisti ta' fama internazzjonali ta' żminijiet li għaddew li huma bħal Caravaggio u Mattia Preti. U influenza l-artisti ta' snin 60 u 70 naħseb mod kompletament ġdid. Minnaħa tiegħu il-professur Josef Bonici, gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' Malta, tkellem sodisfazzjon li l-Bank Ċentrali qed jospita wirja ta' din il-portata. Il-Bank Ċentrali huwa tajjeb li jagħti kontribut lill-arti u l-kultura u kon qed infittxu proġett fej wieħed jista' jagħti dal-kontribut. U ġiddi l-okkażjoni li wieħed jista' joħloq galleri ta' arti ta' artist famuż, forsi wieħed mill-iktar artisti famużi fil-pittura f-seklu li għadda Ingliż li għex Malta l-tul ta' żmien. Il-pitturi ta' Victor Pażmur se jkunu għal-wiri fil-Polverista, binja storika maġemp il-Bank Ċentrali li riċentament kienet restawrata.